Il-Gvern qed jikkunsidra li fi żmien li ġej iħarrex il-pieni fil-konfront ta' min jattakka jew jaggredixxi vjolentament lil xi uffiċjal pubbliku waqt il-qaddi ta' tmerjietu. Rapport fil-ħarġa tal-4 tat-Times qal kif attwalment il-Gvern qed jevalwa tali konsiderazzjoni, inkluż konsultazzjonijiet bħala reazzjoni għall-inċident tas-Sibt li għadda fejn żewġ uffiċjali tal-Pulizija ġew aggrediti u msawtin ma' 5 persuni fil-Ħamrun, b'riżultat li kellhom jiġu rikoverati l-Isptar Mater Dei fejn wieħed instab li sofra ġrieħi gravi. Sorsi tal-Gazzetta qalu l-Gvern għaddej b'ħidma biex tiġi iffurmulata emenda fil-liġi fejn il-qorti tkun tista' tagħti pieni aktar ħorox lil dawk li wettqu tali reati. Jingħad li dawn mistennija jinkludu multi aktar ħorox u żieda fis-sentenzi ta' ħabs. Ġie ikkwotat ukoll il-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri waqt li qal li aktar dettalji dwar din l-emenda se jkunu qegħdin jiġu pubblikati fi żmien li ġej, enfasizza li l-ħidma tal-Gvern f'dan l-istat tinkludi analiżi dettaljata ta' kif sitwazzjonijiet bħal dawn qed jiġu mitigati barra minn xtutna u rrimarkaw ukoll li tibdil simili mhux mistenni jkollu oppożizzjoni parlamentari hekk kif il-kelliem għall-intern tal-Partit Nazzjonalista diġà qal li jaqblu ma' pieni aktar ħorox biex dawk li jagħtu servizzi fil-komunità ikunu protetti kemm jista' jkun.